Għalina intom minthomx tfal, iżda intom ċittadini li għandkom is-soluzzjonijiet f'idejkom għal pajjiż aħjar u iktar nadif. Dan il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech waqt intervent li għamel fis-sezzjoni ta' Ekoskola imtella l-ġimgħa minn Nature Trust Malta fejn fost l-oħrajn ingħata spazju lil numru ta' studenti biex isemmaw leħinhom fil-Kamra tar-Rappreżentanti dwar l-importanza tal-ħarsien tal-ambjent. Bernard Grech qal li t-tfal huma ċittadini li diġà qed jagħmlu differenza l ħajja aħjar u iktar nadifa. U qiegħed li se jkun qed jieħu konsiderazzjoni suġġerimenti li jagħmlu t-tfal biex imbagħad jinbuttuhom il-qudiem. Dan biex il-pajjiż ikun aħjar kemm għall-preżent iżda wkoll għall-ġenerazzjonijiet futuri. F'intervent separat, il-kellim tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-ambjent Robert Kutajjar tkellem fuq l-importanza li tittieħed azzjoni wara din is-sessjoni biex ikun hemm il-bilanċ bejn l-ambjent u l-iżvilupp. Dan li xwiet ma jistax jibqa' biss jitkellem mingħajr ma jieħu azzjoni hekk kif kulħadd għandu l-obbligu li jħalli kwalità ta' ħajja tajba l-ġenerazzjonijiet futuri. Minati għaw il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport, Tony Bezzina, għalli huwa importanti ferm li jitnaqsu l-emissjonijiet fl-arja, bl-infrastruttura u l-ambjent jaħdmu jitfid biex ikollna ambjent iktar sostenibbli. Il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-edukazzjoni Clyde Puli saħaq li għandu jkun hemm sistemi edukattivi ġodda biex it-tfal jitalmu kif wieħed jista' jgħin lill-ambjent permezz ta' azzjonijiet favur ħajja iktar nadifa. Għal din is-sena, il-15 sezzjoni parlamentari annwali ta' Ekoskola saret b'mod virtwali minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija.